Ġurnata qabel il-preżentazzjoni tal-Baġit 2026 ħarġet differenza netta bejn l-argumenti bbażati fuq il-fatti tal-Prim Ministru Robert Abela u d-diskors ieħor fl-arja mill-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg li qatt irid iżomm kelmtu anke fuq dak li wieqed fl-ewwel xahar u nofs tiegħu fil-pożizzjoni. F'opinjoni fl-aħħar ħarġa tal-Malta Today, il-Prim Ministru ppreżenta l-viżjoni tiegħu l quddiem għall-pajjiż, ibbażata fuq ir-riżultati u s-suċċessi li nnexxilhom jinkisbu fl-aħħar snin, inkluż waqt l-akbar sfidi li niżlu għall-kub tiegħhom lill-akbar ekonomiji madwar. Dr. Abela tenna li triq l-qoddim ili mhux biss jibqa' jkollna l-aqwa tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea, iżda pajjiżna wkoll jibqa' jgawdu mill-aqwa żvilupp uman fejn id-dħul tal-familji Maltin u Għawċin jaqbel sew il-medja Ewropea u jkunu l-aqwa fejn tidħol kuntentizza jew sodisfazzjon fil-ħajja. Waqt li jirreferi għall-aħħar stħarriġ tal-ewwel li wera kif l-investituri qed ikomplu jkabbru l-fiduċja tagħhom f'Malta b'9 minn kull 10 investituri barranin beħsiebhom iżommu jew saħħu l-investimenti tagħhom fostna, Dr. Abela jtenni li issa rridu nippreparaw għall-ekonomija tagħda b'investiment fin-nies u llum il-ġurnata għandna bażi soda biex dan iseħħ. Xi ħaġa li b'differenza l-bqija tal-Ewropa, Malta tista' tagħmlu kif diġà qelbet sfidi kbar li kulħadd bassar li kienu se jwaqfuna bħall-pandemija tal-COVID-19, il-kriżi tal-enerġija u l-gwerer. Min-naħa l-oħra l-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg kiteb fis-Sunday Times fejn qal li l-ekonomija Maltija skontu se tieqaf għax għandna reputazzjoni ħażina u infrastruttura mhux tajba waqt li ressa l quddiem viżjoni li sejħilha Brand Malta. Dan meta kien għadu lanqas biss irrealizza li diġà hemm il-Viżjoni Malta 2050 li tnediet fl-aħħar xhur għal konsultazzjoni pubblika u spiċċa jitlob lill-Gvern għall-estensjoni li diġà ngħatatlu biex jippreżenta l-pożizzjoni tiegħu. Is-serba tim qabel dak l-istess deadline estis fis-Sunday Times qal li se jippreżenta viżjoni meta jkun hu Prim Ministru. Ironikament din l-istess sitwazzjoni dwar paroli ieħor mill-kap tal-PN li jtir marrieħ pal-kwistjoni tal-pre-budget document li sew magħruf li mhux se jerġa' jitressaq mill-Oppożizzjoni bħalma ġara fit-3 snin li għaddew. Minkejja l-ħafna fanfarra wkoll falla f'wedi oħrajn bħall-pubblikazzjoni tal-ispejjeż tal-kampanja tiegħu biex isir kap, il-ħatra tal-viċi kap iżdamlu kunsill ġenerali u baqgħu ma bidlux l-istatut u anke l-crowdfunding li kellu jħabbru fi żmien ġimgħa. Bid-differenza l-Prim Ministru l-kap tal-Oppożizzjoni jidher li hu garanzija ta' ħafna paroli imma l-ebda azzjoni konkreta, kap tal-Oppożizzjoni bla pożizzjoni.